jien kont iddeċidejt li rrid nisbuħ xari bjont minar bleach u għamlituli u ġejt jisni banana minn flok. Xi ġifieri bjont minn għaxħana ma nifmux. Ġifieri inti jekk ma tagħmilx bleach. Bleach minn da li netfgħu fit-tojlet. Bleach tax-xar san. Eh, bleach tax-xar. Inti sarek l-ewwel titneħħi. Ma hemm tix tipi ta' bleach. L-istess, ma jkun hekk. Allora mhux l-istess wieħed qed ngħidu. Le m'intix tifhem ma. Mela ħan nispjegalek inti tista' jew tagħmel toner kulur. Isma. Jew anke tista' tagħmel bleach. Issa idealment. Mhux hekk titaħdem. Inti xarek titneħħilu l-kulur. Eh. Bil-bleach tneħħi tiegħek. Tneħħi tiegħek. U mbagħad ittieħi l-kulur li ħadha minn. Eżatt, issa jien. Jien tagħmel bleach biss għax. Jien bleach biss għandi. Ejja ħanqogħdu nikkustilja. Jien bleach biss għandi. Mala anke jien hekk għandi għalhekk. Imma jien deċidejt li rrid nisbu. Eh. Alright? Eh. U taħ kulur, taħ toner naħseb kejdu u ġejt safra li tni banana. Għax ma jġiġu naħseb. Ġi isfar isfar. Isfar isfarek, isfarek. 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 Jiena, jek t-tidin najdru kom xamilt, kont jiena. Tifta għadar b'konna minn ħamallu parti. Le, U nofsa mill-u li jaħmar. U għamlitu li. Lada dal-parti għaxċaċċar u baqali jisu. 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 King Bear dak il-parti, eh? King Bear. Ixraqlek. Ħanara. Ixraqlek, ha? Tafti tiftakar jien, tiftakrek. Ma jena ma ta' tajd li mqaxxar, xsibtek. Għaw għak inġara ġajet. Ma kem kien twil qabel? Sada, nofsa. Għasrina. Fija. Issa reġgħet hemm mhux għax simili għax rajt il-kant tal-President. Minn dejjem kienet. Ta' min ikollu. Jiena isni ma nidħolx għalija x'isni. Għandi ritratt tal-Maljon. L-eyebrows forsi nistan nagħti donation jien. Għax kuljum inqas hemm kellha ma tleħħax, ta'? Vera. Kuljum vera. Kuljum jispuntaw naqa. Is-sufkedda. Is-sufkedda.